Vincent Bradley wieħed minn 3 esperti li l-ġimgħa l-oħra xedu fil-qorti brabta ma' kawża dwar l-ordnijiet ta' friżar fil-konfront ta' numru ta' persuni, inkluż l-eks Prim Ministru Joseph Muscat brabta mal-inkjesta tal-isptarijiet tal-Maġistrat Gabriel Lavella inqabad jikdeb taħt ġurament. Fost il-ħafna mistoqsijiet li saru lil Bradley mill-avukat Vincent Gallia li qed jidher għal Dr. Muscat, kien hemm tik dwar jekk hu kienx involut fit-tfassil tal-akkużi u li fuq il-bażi tagħhom tresqu l-qorti diversi persuni u negozji. Bradley wieġeb b'mod kategoriku li huma kellu l-ebda involviment fit-tfassil ta' dawn l-akkużi. Madankollu dokumenti li għandu fideh One News juru eżatt l-opposta dak li xed f'dawn il-proċeduri quddiem l-imħallef Edwina Grima. Fil-fatt kien Bradley nnifsu li talab lil qorti sensiela ta' ħlasijiet li ġustifikhom billi qal li dawn kienu relatati ma' xogħol fuq l-akkużi kontra Dr. Muscat u persuni oħrajn. Fl-invoices Bradley saħansitra niżżel li anke ltaqa' mal-Maġistrat Gabriel Lavella u mal-espert fl-inkjesta Jeremy Harbinson biex jiddiskutu l-akkużi u esiġa li jitħallas għal consideration of charges and related analysis and discussions, liaising with Sam Sitlington, a court sitting, and charges and related analysis and discussions, meeting magistrate Gabriel Lavella, consideration of charges and additional data searches and related discussions, reading attachments are charges, law excerpts and review of charge sheet and responding to magistrate's queries. U ressaq mill-inqas 8 invoices għal ħlas eluf ta' euro għal xogħol li issa qal bil-ġurament li assolutament ma kienx għamel. Fuq il-bażi ta' xhieda ġuramentata ta' Bradley dokumenti li għandu fil-possess tiegħu One News iqajmu iżjed mistoqsijiet kbar u dubji serji dwar it-taħwit fl-inkjesta tal-isptarijiet li swit lil pajjiż aktar minn 11 miljun euro. L-inkjesta tal-isptarijiet li damet 5 snin biex tlestiet ġiet ippreżentata lejlet l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sena l-oħra. It-taħwit fl-inkjesta wkoll ħareġ minn sensiela ta' rapporti li saru minna fl-aħħar xhur. F'seduti preċedenti fl-istess kawżi meta l-kap eżekuttiv u l-kontrollur finanzjarju tal-Aġenzija għas-Servizzi tal-Qorti ġew mistoqsijin dwar kif ġew stabbiliti r-rati tal-ħlasijiet lill-esperti, dawn wieġbu li huma mxew mad-digritt tal-Maġistrat Gabriel Lavella u talbi tal-ħlasijiet kienu jitresqu direttament lilha u hi personalment approvhom. Fix-xhur li għaddew fil-qorti Serba Miroslava Milenovic ukoll xedet li ħadmet fuq l-inkjesta bħala accountant forensiku, iżda wkoll irriżulta li din la għandha degree fl-accounts u lanqas warrant ta' accountant.